Minkejja l-età tagħkom intom ukoll tistgħu tbiddlu lid-dinja. Kien dan il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia li tfal preżenti għal seduta parlamentari bħala parti mit-13 l-edizzjoni tal-inizjattiva Ekoskola. Adrian Delia fakkar lil dawn it-tfal li l-iktar annimal b'saħħtu hija nfusa li minkejja li bil-kemm tidher kapaċi ċaqlaq pis 850 darba iktar minnha. Għad-daqs fid-dinja, fin-natura mhux importanti u tistgħu tkunu l-iżgħar imma l-iktar b'saħħitkom. Intom żgħar, ħdejna xjuħ, però mintom xejn inqas minna u tistgħu tbiddlu mhux lil Malta imma id-dinja wkoll. Adrian Delia indirizza l-tfal billi qalilhom li jekk kull wieħed u waħda minnhom jużaw l-aktar riżorsa importanti, il-moħħ, kapaċi jbiddlu d-dinja. Kemm temnu f'ħaġa waħda biss. Fikom infuskom. Għax kull min irnexxielu fil-ħajja huwa biss dak illi tallem, jitlef u jarġa' iqum. Grazzi tal-li qegħdin, grazzi tal-li ġejtu u ibqgħu emnu fikom infuskom. Matul is-seduta li kienet preseduta mill-Aġent Speaker Tbiddlu saret diskussjoni importanti b'diversi proposti favur l-ambjent u s-saħħa ta' kull individwu. Fost inizjattivi ta' Ekoskola hemm il-ħidma li bdew grupp ta' studenti biex jinbidlu l-menus ta' tfal fir-ristoranti hekk kif innutaw li normalment ikunu offruti ikel illi mhuwiex san. Din il-ħidma ntlaqet b'entużjażmu mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia illi wieħed li familtu stess se tibda tappoġġja din l-inizjattiva. Kull restorant li ħammur ġo pajjiżi ħansaqsi għal kids menu tagħkom. Kull wieħed u nitlob il-Parlament u l-parlamentari kollha sħabi illi nagħmlu l-istess. U jekk il-koll kull meta mmorru ġo restorant insaqsuhom, naċċertak illi l-kids menu tagħkom jibda jkun fuq il-menus tar-restaurants kollha Maltin. Prosit tal-idea. Il-membri parlamentari preżenti aċċettaw ukoll il-kritika li saret minn Maja Karwana tal-iskola primarja ta' Ħallija li qaltilhom li spiss idumu biex jieħdu deċiżjoni u li jieħdu deċiżjonijiet ħżiena. Fid-dawl ta' dan appellat lill-membri parlamentari biex jibdew jisimgħu il-proposti ta' tfal waqt Ekoskola. L-Aġent Speaker Tbiddlu tirrispondi għal dan u titlob li kull ma ntqal jiġi rreġistrat u ppreżentat quddiem il-Parlament b'diskussjoni waqt il-Kumitat Parlamentari tal-Ambjent. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus ukoll għal kritika ta' Maja talab skuża lit tfal għal deċiżjonijiet li setgħu ittieħdu b'mod ħażin jew b'dewmien u wieħed li dawn il-proposti se jitressqu wkoll fil-laqgħa li jmiss tal-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. Huma qablu miegħek u x'hekk kien hemm minn wiedek illi ħajibdew jaraw li kemm jista' jkun imexxu malajr ġvera. Iva. Kif ħassejtek x'in smajthom jaqblu miegħek? Ferħana hekk. Din l-edizzjoni kienet ukoll waħda storika kif deskritta mill-koordinatur ta' Ekoskola, il-professur Paul Paċ, e kif kien hemm ukoll rappreżentanza ta' studenti Awċin mis-Sixth Form ta' Għawdex Ser Mikelanċre falhom. Aħna qed nirrappreżentaw l-Sixth Form Għawdex, kienet unur għalina li tajtuna l-opportunità biex il-vuċi taż-żgħażagħ tagħna ma tibqax astratta iżda nkunu nistgħu nipprattikawha u natwalizzawha. Inħossni gburi li jirrappreżentajt il-Għawdex illum u nħossni gburi iktar li indirizzajna il-problema tal-vot 16. Naħsbu li għalkemm iddaħlet il-liġi rridu nagħmlu lil dawn iż-żgħażagħ inkluż aħna għaliex ma naħsbux li huwa xieraq li nitkaxxru mal-kurrent tal-ġenituri jew x'nisemgħu fuq il-mass media. F'Għawdex se jitwaqqaf ukoll Kumitat Reġjonali ta' Ekoskola.